Għal 3 snin oħra il-Gvern se jkun qed jagħti 2 miljun euro lill-Fondazzjoni Richmond. Mal-2000 persuna fis-sena jirrikorru għal wieħed mill-11 servizz li toffri l-Fondazzjoni Richmond, partikolarment dwar is-saħħa mentali. Skont informazzjoni li toħroġ mill-Organizzazzjoni Dinjija għas-Saħħa, persuna minn kull 3 tesperjenza diffikultà ta' saħħa mentali f'xi mumenti f'ħajjitha. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond, Stephanie Dimek Sant, spjegat li l-Fondazzjoni tipprovdi servizzi ta' counseling u appoġġ lil min imqari miżdih frejh mas-saħħa mentali. Jekk dak li jkun jitgħallem kif jimmaneġġja is-saħħa mentali tiegħu bl-istess mod li nimmaneġġjaw is-saħħa fiżika jiena fid-dijabete pereżempju, jekk inti titgħallem timmaneġġja tevita li jkollok kriżijiet. Il-Gvern se jkun qed jiffinanzja mill-ġdid 3 servizzi li toffri l-Fondazzjoni li huma programm għat-tfal biex jgħinu l-tfal ta' bejn is-7 u 10 snin li jkollhom imġiba diffiċli. Villa Chelsea programm ta' riabilitazzjoni fil-komunità għal persuni li għandhom sfidi fis-saħħa mentali u skema ta' għajnuna fid-djar għal persuni li għandhom sfidi ta' saħħa mentali b'mod kroniku. Il-finanzjament li jipprovdilna l-Gvern jagħmilha possibbli biex aħna nibqgħu noffru dan is-servizz. In-nies li għandhom bżonn huma qed jiġu referuti b'mod kontinwu u allura kieku ma jiġix dan il-finanzjament aħna jkollna nifhu. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li l-Gvern għandu obbligu li jindirizza l-isfidi tas-saħħa mentali. Il-Gvern ħajkun qed jisaħħaħ jisponsorja 3 servizzi differenti qed nitkellmu qisu madwar 2 miljun euro mifruxin fuq 3 snin. Ment il-healthy issue fid-dinja kollha qed tiżdied u allura rridu nkunu preparati għaliha wkoll. Wieħed jista' jilħaq il-Fondazzjoni Richmond anke permezz tal-helpline 1770. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.